Isem Mintoff huwa magħruf sew ma' ħafna pajjiżi. Il-BBC mhux biss irrappurtat il-mewt ta' Mintoff fuq is-sit tagħha, iżda saħansitra l-għada tal-mewt tiegħu iddedikat paġna sieħa biex telenka s-suċċessi tal-perit Dom Mintoff. Dom Mintoff iddomina l-politika tal-Gżira Maltija, gżira żgħira iżda ta' importanza strateġika, hekk tajt il-BBC. Il-Financial Times tiddeskrivi ġrajiet ewlenin li mexxa l-perit Mintoff u tajt li t-talenti tiegħu bħala politiku u amministratur flimkien mal-karizma jibqgħu infakra minn bosta. Il-Washington Post rimarka li Dom Mintoff kien l-aktar membru parlamentari li dam iservi fil-Parlament Malti. L-Aġenzija tal-Aħbarijiet Reuters isseħ lil Mintoff forza politika li ddominat għal aktar minn nof seklu. Reuters issemmi kif kien Mintoff li waqqaf lil Malta milli tintuża bħala bażi militari Ingliża. In-New York Times fit-titlu tagħha tajt li Mintoff kien il-persuna li b'insistenza li ma bħala ħadem għal ħelsien ta' pajjiżna. Il-Corriere della Sera, La Repubblika kif ukoll il-Messaġġero jiddeskrivuh bħala bniedem ta' karattru li ma ddejjaqx joħodha kontra l-Knisja u l-Ingliżi għal dak li ħass li kien ta' ġid għal Maltin. Il-medja Ġermaniża permezz tal-ġurnal Deutsche Welle jagħti wkoll tribut lill-eks Prim Ministru Dom Mintoff u jikwotaw lil mexxej Laburista Joseph Muscat jgħid li Malta bit-telfa tal-perit sfat orfni.